Min iċsendum? Ser tiħu kafe? Għatlek min iċsendum. Ma ti sen ibqaw sejrin bija għad eternum? Ma nistax namel motiħor. Mel għandek xie obbligazzjoni lejdi l-mara biex ma tistax tamel motiħor? Speċi ta? Tajdix li ħrixta tqila? U fej sejra b'moħħok. Iva mela allura x'inhi din l-obbligazzjoni li għandek leha? Se tibda bħas-solt warak, tagħmilli mistoqsija wara l-oħra biex forsi ngħidlek xi ħaġa. Imma xejn, m'inhiex se ngħidlek. Xejn. Missek tistħi, se titlaq il-barra u tħallini waħdi taf li qomt imdardra dal-għodu. Imissa m'għaddilekx. Forsi jerġa' jaqbadni. Fejn ir-rispett jekk lanqas meta nkun ma niflaħx ma tiġi kniena minni. Okej, ma mmurx. Happy? Biex jekk irġaq dak id-dardir inkun ma' ġembek, u x'hekk trid? M'għandek xi ħaġa tittieħed għax fil-każ mhux ixxejjer ta'? Hello. Signora, Charles jien. Hello. Għajjat ftit għax mhux qed nisimgħek jekk jogħġbok. Ma nistax ngħajjat iżjed minn hekk. Min għadti li jint? Barack Obama. Min? Signora, iqaf taqtaq u iftaħ widnejk sew għax se ngħidlek darba u daqsik. Jaw, Charles? Faċċawlek lissi. Tgħidlix li se tittardja? Illum tistenninix għax ma nistax niġi. Xi ġralek, Charles? Ma nistax ngħidlek għax u għaliex dalħin. Ċempilt biex ngħidlek li minix ġej u se jkolli naqta'. He, okej. Narak darb'oħra mela. Iva, darb'oħra. Bye, Charles. Bye, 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 bye. Thank you.
Hello? Hello? Mili? Charles? Ajja, ftit, għax irġajt, mhux qed nisimgħek. Is-Sinjura? X'qed tagħmel? Inti mas-Sinjura qed murtiħu kafè. Jien staqsejtek x'qed tagħmel. U jien staqsejtek jekk il-mara li qed murtiħu kafè magħha hijiex is-Sinjura Margaret. Charles! Iva, mas-Sinjura. Casey, stenna, għan ispiegħalek. Issa xin qalalek? Ara ma jfettillek, x'titlaq minn dal-palazz int, ta'? Jekk titlaq int, ma' min se niftaħ qalbi jien meta jkolli bżonn niżvoga? Ma' Kate jew? Għadek ma tlix ġralek? Taf għal min mort qtaj ċari jien? Taf ma min kien qed imur jieħu kafe Charles mu wara dari? Taf bħal min rrid inkun jien? Pas-Sinjura, is-Sinjura Margaret. Pas-Sinjura? Tista' tini raġuni għaliex raġel bħal Charles jażel li qatta tant ħin ma mara li tiġi nantu fi żmien? Forsi jħossu qed jagħmel karita magħha jekk iżommilha ftit kumpanija. Jien mort naqta xari minħabba fija! Jien kien minn għalija li kien qed joħroġ ma' xi waħda tixbaħ lill-alba Pajetti jew Claudia Schiffer. L-immaġinazzjoni tiegħek qed ħallija tiġri wisq bik. Imma daqshekk mar magħha l-kafe ta? Daqshekk! The end, Sinjura! The end! Casey. Għaw qiegħda. Ħanħallik, Karen. Grazzi tal-li smajtni. Tridni nispjegali. Tkellimniex. Il-lejla jew qatt? Kate. Kate. Tistejk joġbuk tħares lejja meta nkellmek? Inkella nħossni isnet inkellem il-ħajt? Kate. Nispera minn tista' tagħmel xi nofsiha sejjer Kate u ma tgħidli xejn. Għax wasal il-ħin immorru niklu. Le, se ngħidlek, se ngħidlek. Qed nisma'. Jien rrid immur lura Brussell. Laj mut il-papa, immorru. Le, Diki, ma rridx nistenna sakemm imut missierek, irrid immur lura issa. X'inhu? Jien qed nifhem sewwa. Inti trid tmur Brussell wara li ilek tiekol u titpaxxa minn fuq darna dal-ġimgħa kollha u tħalli lili lampa stampa f'nofs din l-istorja? Sejri n-niklu? Fej minna li ġej? Sejri n-niklu? Int minn ġej imkien, sejra n-nikol jien, wahdi. U jien, sawm? Miħaj fuq il-mejda minn tix ġej, zgur. Uwejja, Casey, issa t-esagġera, xta? Għatlek miħaj fuq il-mejda minn tix ġej, zgur. Issek trit murkur, xin niġi l-ura jien? Imma dan kollu qed tagħmlu għax jien ammur nieħu kafe mas-Sinjura kultant. Inti tajt li tmur tieħu kafe? Jien ma nafx tagħmel iżjed meta tkun magħha. Mas-Sinjura, u issa ma tarax, dik bil-kemm tiflaħ tiċċaqlaqta. Tajt mhux se nemmnek għax sempliċiment inti tajdli hekk? Mhux tab xejn ħrab tiġri meta jinqbist fuqek? Ħrabt niġri għax
Għax int lila trid u mhux lili, imma jien issa qed ninduna x'kultant biddilej. Għandi l-flat lest. Aħjar għalik. U nixtieq ngawdih. Tgawdih wara li jmut il-papa. Kate, jien m'iniex la żewġek u lanqas it-tifel tiegħek u m'iniex obbligat nagħmel bil-fors dak li tgħidli int. Iva, hekk taħseb. Mela la trid lila mur magħha u tista' titlaq mil-lejla stess. Din taħseb li jien u s-sinjura qatt nistgħu. Mela pprova mur Brussell mingħajri u tara x'jiġri. X'jiġri? Inti mur u tara. Ġejt iko? Le, m'iniex inħossni tajjeb. Aħjar noqgħod ħafif il-lejla. Għamel int. Kate, ġiet ikol? Mhux għax tant għandi ġu. Mela bħali, Charles qatali l-abtit. Jaqgħu. Storja komplikata tagħna. Karl mhux ġej? Mhux qed iħossu tajjeb qal. Irrid imur lura Brussell mill-aktar fis biex igawdi l-flat. Intemmen. Li raġel li mu kapaċi għal xejn li biex jagħmel il-photocopies lest li jitlef dil-kumdita kollha biex imur igawdi flat. U jaf xi ħoss. Jekk m'intix se tgħidlu int, ħa ngħidlu jien. Ara ma jfettilekx. Għaliex? Għax kieku rid ngħidlu kont naf ngħidlu, malfejn noqgħod ninkwetaħ, mhux biżejjed. Zwiċkom se jdumu? Charles għandu ġieħ ta' rasillu, middeċida li jibqa' fil-kamra. Sewer qod bistonku vojt? Forsi juhu sandwiċ kum bizzejiet għalih ta' kandu stonku żgħir. Għal fejn qed titħaq? Veru għandu stonku żgħir? Ivi, iva, nimmaġina. U ma fih xejn fil-fatt, tonfoħlu jaqa'. Nimmaġina kollox żgħir għandu, anke size ta' żarbun. Nikos, ipprapara sandwich għal Charles Street. Mela le, ħallih f'idejja lil żewġek, sinjura. Żewġa, tixtieq. X'int tgħu waħdek int? Jien? Int! Smajtek minnha qishek ħamiema sejra glu glu glu. Jekk għandek tgħid xi ħaġa għajda. Probabbli qed titkellem mal-ħajt għax dak ma jmirijiex. U żewġek x'għandu? U ġieħ ta' ras ukoll. Mela ħabtu huma xulxin biex itnejli huma għandhom l-istess ħaġa. Tiegħek irid sandwich ukoll? Ma naħsibx li jgħid le. Issa noħsibu jien ukoll. Jekk terġa' tgemgem xi ħaġa u ġiel is-surġon jissuspetta, brasek idur. Xatli? Għetlek brasek idur. Inti qed taħseb li s-surġon ħajibqa' jħobbok u jirrispettak meta jsir jaf li ħbejtlu xi ħaġa importanti bħal di? Ngħidulu kollox. Ħammur inġib is-soppa. Dal-palazzu għal-ħolma ta' ħajti. Mela bħali. Kieku kien fidi induru dawra u nġibu l-aqwa palazz li għaw f'Malta. Anki jien kieku hekk nagħmel? Int mhux aħjar tikkonċentra fuq il-lukanda? Jekk trid induru dawra, ara x'għaw bżonn isir u mexxi.
Proset, Nikos. Sir John. Angli, Nikos. Nishtiq ngħidlek xi ħaġa. Hawn? Issa? Jimporta? Tkellem. Intom jimporta jekk nisimgħu x'għandu xi jgħid Nikos? Wara ikla tajba ma tantx ikolli qed titnisma' paroli biex inkun onesta. Le? Xi ġralek, papa? Xejn. Għattilkom ma ġrali xejn. Nikos, li trittaj li jistaj jistenna. Jimporta warra b'da xejn. Ġejja tagħmel int warajja. Mhux aħjar niġi miegħek sal-kamra m'intix ta' waħdek. Importan żomm miegħek. X'kont se tgħidlu? X'kien se jgħidlu? Kien se jgħidlu fuqi u fuq Charles li m'aħniex miż-żewġin. Taħseb li daqshekk biss kien se jgħidlu? Għaliex, mela jaf iktar? Għalhekk rittob l-kwatri ta' Catherine Moore biex tixħed offrokna u jkomplu jżidu mal-imbarazz? L-intenzjoni kienet li ndendilhom la jkollna d-dar tagħna, imma Nikos iridni narmihom. Għatlek li koroħ, laqqas il-Nikos moġbu u x'veru. Lanqas bisrom? Mela ma jridhomx, għax ma jridx li jkollu xi ħaġa li tfakru fija. Fil-villaġġ fejn twielet jemnu li jekk tieħu xi ħaġa li wiri ta' ħadd ieħor iġġiblek seħta. U Nikos superstizzjuż ħafna. U vera ġabu seħta fuqi. Ja ħasra s-sinjorina Karen wedetni li t-tieni l-porċellana tal-palazz jekk tirid omi. Imma mħabba Nikos tajdla qalbi se jkolli nirrifjuta li noħodhom għax jagħmilli l-istess bħalma milli għallin kwatri. Ara kemm qiegħda sew jien. Ma kellekx tridu raġel Grieg messek iż-żewwieġ Malti. Ma kienx ikollok raġel ansħab għal m'għandek? Richard, ħankellmek fuq Mr. Nikos. Ħammur nuħu toż Julia l-ewwel. Tkellimniex fuq Stonku Vojt. Ma tantx ikun nista' nirraġuna. Rich, aħjar ngħidulu l-verità. Għalfejn? Għax id-dnub ma jorqodx u xi darba xorta sa ninqabdu x'għamilna? Forsi ninqabdu għaxar snin oħra. Għalfejn se toqgħod taqla l-paroli minnhom? Ma naħsibx li se jduma xar snin biex jiskopri li dik li hemm fil-vażum mhix missieru. Nikos m'għandux imnieħru kbir għal xejn. Mela missieru kellu xi rieħa partikolari. X'rieħa? X'intħawwad? Imnieħer Nikos fiex daħal jekk missieru ma kellux rieħa. Għax minn ikollu mniħru kbir ixhom mill-bot anka jekk ma jkunx hemm rieħa? Ma kontx nafa di. Ngħidulu Rich, għajt. L-attri dek ngħidulu. Sibu meta jkun burda ta' tajba ħalli ma joħodix bi kbira ħafna. U waqgħod il-bot ħalli jekk jitfalek xi ħaġa ma jolqtokx. Bejnietna ma tantx jimmira. X'inhu? Qiet minn għalik li se ngħidlu jien? Le. Jekk inti tridu jkun jaf ġara, għajdlu int. Mela ngħidlu jien. U dak ma jaf ġara u jgħad hekk biex tajjarni rasi.
Int mara kuraġġuża oħt. Nista' nidħol? Nikos, tibqax tħares lejja b'dak il-mod, għax kull darba ġalli naħseb li sammur l-infern. Mela fejn minn għalik li sejra? Il-ġenna? Għaliex, ma baqax post? Uwejja, Niko, sajma, tużżana tazzi kull maħat. U fuq kollox, daw kienu parti mid-dota tal-mama, jiġifieri laqas kienu proprjetà tal-papa fil-verità. U ħadd vażun, u ħadd arloġġ. Mela tagħmel l-inventarju tal-villa. Jien naf sal-inqas platt li hemm f'dik il-villa, Sinjura Kate. Anyway, issa laħadhom min issa nroddhom lura. Okej? Okay? Inti taf xtajdlek il-kuxjenza. Xint pulita dal-ħodu? Pulita? Jo, sexy. Sinjura Kate! Nikos, min tix taħseb li qed nipprova nittantakux? U ma tarax. You're not my type, Albi. Imma, serraħ li moħħi qabel ma noħroġ minn hawn. Pulita? Jew sexy? It-tnejn. Xatli? It-tnejn. Jien niftakrek tgħidli li ma fiha xejn li Charles imur jieħu kafè ma' xi ħadd. Jien għatlek hekk? Hekk għatli żgur. Kont fil-kamra tiegħi u għatli b'daqshekk x'fiha. Mela kont qed nikdeb għax fiha ħafna. Imma Casey, qed inħoss li qed tagħmel ħafna fassal xejn issa li sir taf ma' minn kien qed imur. Is-Sinjura tiġi jom Charles fiż-żmien. Żgur li ma kellux l-intenzjoni li jaqlibilek magħha. Hekk qalliju. Qed tara, kiek irid jaqlibilek kien jiġi jieħu kafè miegħi. Eżempju? Miskin, lanqas ħaq għamiltlu qalbu perżuta. Kien hemm spark bejniedkom, titlifx dak l-spark fuq Marija, Casey. Ħallas xejn il-kont fuqi. X'kont? Jien ma ħadd xejn. Iddeċidejt li ngħidilha li ddejjaqt. Daqshekk? Kontatlek li spiċċa l-eċitament meta nkun magħha. U issa spiċċa li anke l-gost, għaxkemm ili li għattilha li qed immur nieħu kafè mas-Sinjura, ħajti għamlitili miżerja. Casey! Tkellimni bil-erra, issa battli l-bibin f'wiċċi, tħallini nikol waħdi fil-kamra, jien m'għandix irridu dan kollu. Għandek raġun. Ngħidilha, hekk jew hekk is-Sinjura tridni mmur ngħix magħha u probabbli nikkunsidra l-offerta tagħha. X'inhu? F'kamra separata ta', mhux għal xi skop ta'. Imma Charles. F'din-dinja trid taħdem b'moħħok, mhux b'qalbek u tmur aħjar. Iqaf minuta Charles. U ismani. Qed nisimgħek. Is-Sinjura qalet li biex immur ngħix magħha. X'inhu? Ħadidni dawra bil-karozza għax qed tilha li għandi xi informazzjoni x'intija dwarek. U ħattili! U x'hekk għamilt? Ħattili! Charles, jien qed naħdem biex insir manager. Dik hi l-unika raġuni għaliex qed immur għalajna. Jien għandi nisa kemm għandi xarf rasi, m'għandix bżonn lil dik.
Iġifiri jien kont nafda kollox miegħek sal-inqas dettall. U mal-ewwel ċans li ġik. Charles! Trix lil din minn flok. Din ukoll tista' tagħmlek manager. Charles, ħares lejja. Naħfirlek. Basta ma terġax tagħmilha. Is-sinjura m'għandekx trida diment li għandek lili. Jien nista' ntik ħafna iżjed milli tista' tik is-sinjura. Taf. L-importanti li ma nitilfux l-spark. Xiex. Imma naħseb issa tulejta għax jiena ġat lifta. Infittxuha u nġibuha lura. Imma din relazzjoni hemm bżonn li taħdem. Jien irridna niżżewġu u jkollna ħafna tfal. U ngħixu ħajja kuntenta f'dar mimlija ħajja u mimlija storbju. Wow! Għalija li li, sinjura? Huda u oza! Casey! Xġara, Charles? Xadek kif għamilt li jem? X'għamilt lek? Ma nafx! Inti tittajd li għax ma nafx! Għamilt lek xej? Imma xaħġa ġara, għax f'daqqa waħda irġajt! Ħassejt li spark? Dak is-sabiħ tal-ħajja. Daqqa fuq u daqqa isfel. Ħadd ma kellu l-ħila jħawwad lil-wires kemm għandi żmien. Imma naħseb din. Hu paċenzja, itlaq minn idejk u hija ftit. X'ġara? Għandna patient li ma trid ħadd jeżamina. Min ġabha? Ġiet waħedha. Allura x'ġiet tagħmel hawn jekk ma trid ilħadd jeżamina? Għax jien forsi poġġejtilek ħażin ma trid ilħadd. Ma trid ilħadd ħlifek. Biss serjetà. Għandha insurance? Għanda qalet, imma ma rridx ċittina dettalji. Lanqas sima? Lanqas sima. Ok, Angela, se nħuħsibha jien. Irrid nimla l-karta. Issa nimliha jien. U tal-insurance? Nimliha jien ukoll. Trid nimmur jiġifieri? Iva, jridek tmur. Għadek hawn? Inti żgur se tkun orrajt waħdek magħha lil din? Iva, iva, nafa tajjeb, m'hemmx inkwiet. Mur kompli mal-oħrajn, Angela. Qed jgħidlek biex tmur. Mur! Kate, lit-tobba tiegħi tkellimhomx hekk. Jekk ma jifhmux. Alla ħares kienet impjegata tiegħi dik, għax kieku ġa tajjar tal-barra. Tista' tgħid li x'intamel hawn? Għandi bżonn check-up. Kate. Veru, għandi ġismi kollu juġani u rridek tiżaminani bir-reqqa biex tara minn fejn u ġej. Kate, wara dan iż-żmien kollu naħdem l-istar, jien kapaċi ngħid mill-ewwel min ikun verament muġuħ u min ma jkunx. Inti m'int qed tħoss xejn minn dak li għaddek kif għatli. Għalhekk qed nitolbok bil-ħlewa kollha u bil-ġentilezza biex taqbad dak il-basket u tmur lura lejn id-dar. Ma tarax. J-Town, daħħalt l-insurance fin-nofs u laqas bissa nkun eżaminata? Kate, arruħ minn għandek. Veru, mhux qed juġani kullum kien. Kif attint, kont qed neżaġira. Imma għandi uġieħ kbir f'qalbi. Issa mhux qed nikdeb u għandi bżonn lajnu nagħtihak, Calvin. Nista' nagħmilek mistoqsija. Fajjar. Inti taħseb fuq is-sess? Sewwa għalli. Sewwa għalli. Min? Min qallek? Aqbad il-basket u tlaq il-barra, Kate. Tuqgħodx inkwieta fuq l-insurance.
Okay? Min għallu? U għallu xiex? Patient okay? John is mimmaħa? Lest? Lest miexiex, maġara xej. Il-patient qed listi biex mur id-dar. Right, Niso. Carl, int mortajt xi ħaġa lill-kelb minn fuqi? Xatlu, għajtli! Shane. Carl. Il-verità. Li? Ma niftakarx. Carl, jekk min tista' tgħidli xatlu, sa nirrabja b'tali mod li sa jiddispjaċik għal-omrok. Ivajdli xatlu. Li jint. Ma niftakarx, veru. Okay. Okay. Ma xammel daqsek ħażin f'ħajti biex kellin u dal-kastik daqsek kbir jien. Imma dak x'kien qed jagħmel lej dawn in-naħat? Tajt qed joqgħod x'imkilla? Imma kif kelli narah kombinazzjoni? Jimma jmessniex qedaw? X'irrid nerġa' narah nagħmel daqs kemm mu taż-żejt. Vajtek, mit-tieqa tal-gallerija ta' fejn qed noqgħod. Ma kontx qed jekk kontx int, però qed nikkonferma li l-vista tiegħi għadha tajba. Insomma, mhux il-vista biss għadha tajba, hemm affarijiet oħra wkoll. Żommu Malik. Stenna, sejra. Ma tridniex niġi noħu kafe miegħek ukoll hux. Minnek jonos. Tak mhux hekk nibqgħu. Ara mela ħalli ngħidlek la ġejna wiċċ-ċimwiċċ. Jiena ġejt hawnhekk apposta biex forsi narak. Veru. Għajdli meta sa titlaq lura, ħanserraħ moħħi li tkun tlaq żgur. U għamilli pjaċir, din id-darba itlaq darba l-dejjem. Ismerja. Toqgħodx tipprova timlini biex xema, it-tatika tiegħek nafa tajjeb. Inhu li tipprova għax ir-rabja li għandi jawa għalik hemm sa tibqa'. Imminn talura sa tibqa' tgħix fil-passat. Il-passat, passat. Mhux ħajja nibdew inħassu lejn il-futur. Fil-passat inti tlaqtni lampa stampa tqila b'tarbija l-kapriċċi tiegħek. Li kieku inti ma taqqaltniex bħalek kont ngħid il-passat passat. U nagħmlu waċara ma jiddispjaċinix daqshekk ta' illi kelli t-tifla li għandi. Imma hi miskina trabbit mingħajr missier u jiena nħoss għaliha. Tifla kellha. Kelli u mhux kellna. Meta sa titlaq. Għajdli meta sa titlaq. Suppost fl-aħħar tax-xahar. Mela jitlaq kif ippjanat. Tkun qed tagħmel pjaċir kbir lili u jħolli lek innifsek. Vulkan. Hekk kienet u hekk għadha. Vulkan. Ġara, għalfet ħares li għabda kil-mod. Għaxi li ma narak hekk, għamillek xi ħaġa xi ħadd. Ħala l-oħra tenqet lem. Ma! Mel intek tagħmel? Ħallini jeltab bħalissa, għax għandi burdata ħażina u għandi bżonn noqgħod ftit waħdi. Give them all to you.
kem etniħu gost li ġejt. Ma kont se nitlifa. Elis, ux veru? Imma kulħadd li jgħidli. Eli, issa bieħ ukoll. X'sed jieħu? Twaj. Jekk iġib non-alcoholic drink bħad darba l-oħra, tajjeb ħafna lija. Għalija l-istess, please. Mela nieħu bħalkom issa. Kemm seddu Malta? Eċċa ħaġa ħażina? Le, ma ċejn ħażin. Ma' kombinazzjoni ftit aktar kmieni xi ħadd ta' milli l-istess mistoqsija. U x'weġibtu? X'weġibta għax kienet mara li għamlet lil mistoqsija. Qed tilaq suppost nitlaq fl-aħħar ta' dan ix-xahar. Ma suppost tfisser ħafna. Għandek mejn tibqgħu? Forsi. Ma nafx. Jiddependi. Għaddilek? Ejf, qalbi, issa nħossni aħjar. Skużani, wieħed miegħi bla ma kellek tort. Imma xi ġralek eżatt? Xejn, issa ddiet, insija. Illum iltqajt ma' Mr. Troy. Eh? Hija taw nafsi ġranet u xtaq jiltaqa' miegħi. Ngħidlu le? Inti ma tlix li din ir-relazzjoni ta' bejnietkom mhijiex waħda serja. Kif issa tmur tiltaqa' ma' missieru? Dak x'għed lek ġimilu. Minn dakinhar l-affarijiet inbidlu. Eli. Ma, naf li ddejqek Kate palma ddejqek lini. Imma jien ma trajt noħroġ, mhux mommu. U għall-informazzjoni tiegħek, Kate, anke lill-bina stess iddejjaq. Għandek illum Nico sħiħ. Julia. Għajdli Nico sħiħ. Għandi xaġa fuq l-istonku. Qed iddejjaqni. Mur it-toilet u prova qlaħħa. X'inhu? Jekk ma jirnexxilekx mill-ewwel, daħal subajk u malajr. Mhux dik it-tip ta' ħaġa għandi. Ele, mela x'tipi? Għandi bżonn ngħidlek xi ħaġa u qed inħossni skomdu. Da minn meta? Ejja qlaħħa Nico sħi għax qed tqabbadni attakk nervus iktar milli għandi. X'inqala? It-tazzi tal-kristall li sibt niqsin mill-armarju. Sibtom. Sibtom. U konfermajt li ma kienx ħadhom Richard? Eżatt. Qed tara? Qed tara kif mhux sewwa taqbad u twaħħal f'xi ħadd mingħajr ma jkollok provi. Imma hu għandu ħarsa. Għandu zitek. Ġiet titolbu skuża ta'? Heq. Mhux heq. Ġiet tgħidu li jagħmel żball. U li jiddispjaċi kalmewt li waħħalt fih? Tix ninżillu għal-kub tajja u koll. Jekk ma triċ li konna xi ngħidu jien u int, trid titolbu skuża qed nafżak.
Tarab, tarab.